Wara l-Gvern irnexxielu jibder id-direzzjoni ekonomika tal-pajjiż permezz ta' diversi riformi ekonomiċi fosthom fil-qasam tal-enerġija, issa jmiss li jsiru riformi fl-Malta u l-Kura Nazzjonali tas-Saħħa. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt dialogu li kellu mal-Kamra tal-Kummerċ. Il-Prim Ministru elenka sensiela ta' miżuri li waslu għal bidla fid-direzzjoni ekonomika tal-pajjiż, fosthom l-investiment li sar fl-Malta u r-ross fit-tariffi tal-enerġija għal familji u negozji. Insista li min iħaddem mhux qed isib biżżejjed impjegati kawża ta' żieda fix-xogħol li qed tfisser li aktar nies qed jonqsu minn fuq ir-reġistru tal-qatt. Dwar l-Malta l-Prim Ministru qal li qed jinbena mudell innovattiv fejn bl-għajnuna timsieħba strateġiċi l-linja tal-ajru nazzjonali terġa' tirkupra. Minnaħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borg esprima d-dubju tiegħu dwar is-sostenibilità tas-servizz tas-saħħa b'xejn minħabba l-ispejjeż kbar li dan il-qasam jirrikjedi. Tkellem ukoll dwar kwistjoni tal-kompetittività u l-oqsma tal-enerġija, kif ukoll dwar l-importanza ta' suq ġust b'rabta mal-importazzjoni. Il-Prim Ministru assigura li s-servizz tas-saħħa se jeqpa' b'xejn u dan anke grazzi għall-investiment ta' 200 miljun euro li mistenni jsir mas-settur privat. Investiment li se jkun qed jattira aktar barranin li jużaw is-servizzi mediċi tal-pajjiż. Dwar il-qasam tal-enerġija, l-Prim Ministru qal l-istabilità hija l-iktar ħaġa kruċjali u dan huwa rifless fil-kontijiet tal-enerġija li huma tielet l-irħas fl-Ewropa, kif ukoll li l-kontijiet tan-negozji huma aħjar mill-medja Ewropea. Fakkar ukoll kif il-Gvern illum għadu qed iħallas djun kbar li tħallew jakkumulaw fl-Malta taħt gvernijiet preċedenti. Fl-istess ħin tal-impenn tiegħu li fil-ġejjieni jkomplu l-inizjattivi fil-qasam tal-enerġija biex kun hemm aktar kompetittività u suċċess għall-pajjiż.